Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Fil-Birgu din is-sena l-akbar festa tal-Knisja Kattolika se tiġi ċċelebrata b'numru ta' attivitajiet fosthom parata u purċissjoni għall-ġimgħa l-kbira. Dan l-istazzjon żar it-tħejjijiet tal-parata li se tella l-għaqda Passjoni Ħristor u ltqajna mal-fundatur Charles Attart li kienet jidderieġi lill-volontiera fuq is-swar u x-xatt tal-Birgu. Il-parata ilha tiġi mtella għal dawn l-aħħar 6 snin, iżda din is-sena ġie introdott numru akbar ta' soldati Rumani u se jintuża wkoll karru mmexxi miż-żwiemel biex bekk se tittella l-akbar parata s'issa. Il-parata isa ħolma li dejjem xtaqt. Hija bidu tal-purċissjoni, allura aktar jisek ħadd istartja u aktar dak li kun min ħajjiġi jara se jara ġiex avvenimenti għandek il-parata u għandek il-purċissjoni. Ukoll ħsibna l-dis-sena biex nagħmlu ċ-ċerijiet. Iċ-ċerijiet ħolma wkoll. Huwa spjegalna kif se tiżvolġi din il-parata. Bħalma din taraw illum kienet il-prova. Namlu bħala tip ta' reċta, jisajja tip ta' display u morru fej il-Knisja, meta minn hemmhekk ċenturjum jgħaddi biżwiemel, jinżel u jħabbat il-bib tal-Knisja u tkun xi ħaġa sabiħa. Charles għandu għal qalbu ħafna dan il-perjodu fil-kalendarju Kattoliku. Fil-fatt titella wkoll wirja b'numru ta' statwi u kostumi u d-donazzjonijiet kollha li jinġabru imorru brisq il-Knisja tal-Birgu. Il-wirja illa kważi madwar 15-il sena nippjana u dejjem naħdem fiha. Il-wirja bażikament intella ħajjina dik hija xi ħaġa privata tiegħi, però dejjem il-lan tagħha huwa li niġbru ikun hemm il-fondi u l-fondi nagħmel il-vestwarju tal-purċissjoni. Il-purċissjoni se tittella għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija minflok fil-ħin tradizzjonali tal-5:30 ta' wara nofsinhar. B'hekk dawk devoti tal-ġimgħa l-kbira jkunu jistgħu jżuru bliet fil-viċin u fl-istess waqt jilħqu l-purċissjoni tal-ġirbin.